Personi b'disabilta għandhom igawdu minn drittijiet u opportunitajiet indaqs bħal kull persun oħra. Dan saħħitu l-kelliema tal-Oppożizzjoni għal persuni b'disabilta, Maria Degwaro, waqt konferenza li saret il-ġimgħa fil-Għodu fil-Belt. Tul id-diskors tagħha f'diskussjoni li saret dwar l-importanza li persuni b'disabilta jipparteċipaw fil-politika u fil-ħajja pubblika, Degwaro spjegat kif għandha ssir enfasi fuq l-indipendenza ta' dawn il-persuni. Maria Degwaro komplittajt l-impossibli sar realtà bl-avvanzi teknoloġiċi u b'hekk ħeġġet biex jitkompla x-xogħol siewi f'dan is-settur. Mill-aspett politiku, Degwaro saħħet fuq l-importanza li l-partiti politiċi jingħaqdu flimkien biex jagħtu l-aħjar f'kull aspett tal-ħajja lil persuni b'diżabilità. Dan fil-waqt li rikonoxxiet il-fatt li hemm diversi persuni li għandhom karriera ta' suċċess. Fi tmiem id-diskors tagħha, id-Deputat Nazzjonista fakret li fl-aħħar elezzjoni kien hemm l-akbar ammont ta' persuni b'diżabilità li kkontestaw u li jelbu d-diffikultajiet li din l-isfida toffri.